Minn-meta f'pajjiżna beda jinżamm reġistru tal-pedofili, kien hemm aktar minn 600 talba biex jingħata tarif minn dan ir-reġistru. Kien f'Jannar 2012 ir-Reġistru għall-Protezzjoni tal-Minuri daħal fis-seħħ u skont tarif li ksibna mill-Ministerju tal-Ġustizzja saru 623 applikazzjoni biex wieħed ikollu aċċess għalih. Dawn l-applikazzjonijiet ikunu ġejjin minn organizzazzjonijiet li jaħdmu mat-tfal. Bl-avukat Dean Healy jispjega kif it-talba tissir dejjem lill-qorti li min-naħa tagħha titassigura wkoll li t-tarif ma jispiċċax f'idejn żbaljati. Jidher li l-proċess li wieħed irid jgħaddi minnu ovvjament il-liġi ma titlobx li jkun persuna individwali li tagħmel dan il-proċess, però huma entitajiet li fl-aħħar mill-aħħar għandhom għal qalbhom dawn id-drittijiet tal-persuni li huma minorenni u li jkunu dawk l-entitajiet ikkonċernati li jagħmlu din it-talba lill-qorti sabiex persuna titniżżel fuq dan ir-reġistru. Dawn l-entitajiet jagħmlu rikors il-qorti qabel ma jsir ingaġġ ta' persuna fejn ix-xogħol ikun jinvolvi kuntatt dirett ma' tfal bħal fil-qasam tal-edukazzjoni, il-kura, il-kustodja, il-ħarsin jew trobbija. Hemm pini ħoroġ fuq dawk li jaħdmu ma' tfal u li jimpjegaw nies li jkunu diġà reġistrati fuq dan ir-reġistru li bħalissa għandu fuq 30 raġel. L-avukat Healy jemmel li n-numru ta' talbiet jekk jirrifletti wkoll l-importanza li jkunu mħarsa id-drittijiet ta' tfal. Huwa tajjeb li hawn dan l-interess, huwa tajjeb li hawn min qed jipprova jipproteġi l-interessi ta' tfal. Jalla dan l-affarijiet jibqgħu jiżviluppaw ovvjament hija idea kemm xejn ġdida f'pajjiżna, però naħseb li huwa pass tajjeb u passa li jkun hawn dan ir-reġistru jekk ovvjament jintuża bħalma jintuża f'ċertu pajjiżi barranin u jkun hemm il-limitazzjonijiet tiegħu.